Merħba l-programm ieħor hemm miktub programm fejn fih qegħdin niddiskutu l-ittra ta' Pawlu lill-Galatin. U biex ngħidu malaj xedna fl-ewwel żewġ programmi, għedna illi Pawlu qiegħed permezz ta' din l-ittra iwassal messaġġ ta' salvazzjoni permezz tal-grazzja. Salvazzjoni permezz tal-grazzja bil-fidi f'Jaxua il-Messija, peress li nemmnu f'dak li jagħmel għalina Jaxua fuq is-salib. Pawlu wkoll qed jgħid f'dina l-ittra illi l-liġijiet legalistiċi li kienu għamlu r-rabbini Lut mhumiex biżżejjed biex isalvawna u ma jistgħux isalvawna. Fil-fatt Pawlu qed jgħid li dawk il-liġijiet ma jfissru xejn għal Alla. Qed jgħid ukoll anke Pawlu li anke l-istess kmandamenti ma jistgħux isalvawna. Il għaliex kif jgħid Pawlu anke fittra oħra, aħna kollha waqajna kollha nagħmlu dnub u għaldaqstant meta inti tipprova iżżomm il-kelma tal-Alla, liġi tal-Alla biex issalva, Pawlu qed jgħid li dan huwa ukoll legalizmu. Fil-fatt Pawlu qed jgħid li aħna inżommu l-liġi tal-Alla nimxu mat-Tora bħala ubbidjenza lejn Alla għal dak li jagħmel magħna. Mela għax Alla salvana aħna nimxu mal-liġi tiegħu. U ma jfissirx li qed timxi mal-liġi inti biex issalva. Ejja ħanaraw fejn konna wasalna fit-tieni kapitlu ta' Galatin vers 11. U hawnhekk issa Pawlu se jibda jgħid x'ġara ma' Pietru. Ma ninsawx li Pawlu kien qed jgħidilna li mar Ġerusalemm kien iltaqa' ma' Pietru ma ġabuh il-mulej u magħhom kien iddiskuta għal dak li kien qed jiġri kull meta jmur jipridka. Kienu qed jiġu nies u ħanaraw anke li dawn in-nies kienu mill-Knisja tal-istess ġagbu fejn in-nies kienu qed jgħidulhom isma' biex issalvaw tridu tagħmlu ċ-ċirkonċiżjoni u Pawlu kien jirrabja fuq din. Illa li aħna nafu li s-salvazzjoni tiġi permezz tal-fidi tagħna fil-Messija u bl-ebda qatt ta' xi opra u allura kien ħtieġlu jmur Ġerusalemm u jitkellem hemmhekk mal-mexxejja. U kienu qablu ma' dak li Pawlu kien qed jgħid imma qed naraw li l-affarijiet issa qed jerġgħu jirrepetu ruhom. U din id-darba huwa Pietru li qed jagħmel xi ħaġa ħażina. U allura ejja ħanaraw xejdilna l-Apostlu Pawlu u ħammorru fil-ktieb ta' Galatin kapitlu 2 vers 11 minn fejn wasalna fejn jaqrek kara. Meta Kefa ġie Antiokkja, Kefa huwa Pietru, jiena waqaft l-uffiċċju għaliex kellu tort. Mela, li qed jgħid hawnhekk huwa importanti ħafna biex nifhmu il-messaġġ ta' din l-ittra. Aħna nifhmu l-argument li Pawlu issa għandu ma' Pietru, nkunu nistgħu nifhmu anke il-messaġġ ta' dina l-ittra li Pawlu qed jikteb il-Galatin. Qed jgħid isma' jiena waqaft l-uffiċċju ifisser li Pawlu kellu argument ma' Pietru u l-argument kien fil-pubbliku. ċanfru Pawlu qed jgħid isma' ċanfartu pubblikament. Għaliex mhux fil-privat? Bħalma jgħidilna Jexua stess fil-Vanġelu ta' Mattew fil-fatt. Jekk aħna naqraw Mattew kapitlu 18 vers 15, Jexua jgħidilna kara. Jekk ħuk jaqaf xi dnub mur sibu u waħdu u widmu. Allora, għaliex qed naraw il-Pietru issa jagħmel il-Pawlu, skużawni, il-Pawlu jagħmel xi ħaġa differenti. Għaliex qed iċċanfar il-Pietru pubblikament? Ir-risposta hija sempliċi peress li Pietru dak li kien qed jagħmel ħażin kien qed jagħmlu fil-pubbliku, kien qed jarah kulħadd seta' jinnotah. U allura li dak li kien qed jagħmel Pietru kien qed jagħmlu quddiem in-nies, Pawlu seta' jċanfru quddiem in-nies. U x'kien dak li Pietru kien qed jagħmel li kien tant ħażin fajnejn Pawlu li Pawlu kellu jċanfru fil-pubbliku. U hawnhekk insibu r-risposta issa f'kapitlu vers 12, kapitlu 2 ta' Galatin vers 12. Li jaqrek kara, għax qabel ma waslu xi wħud minn ġagbu, mela ħanifqu hemm ħanaqsmu dan għall-vers biex nifhmu x'qed jiġri. Xi wħud minn ġagbu jfisser li daw in-nies li kienu qed jiġu mill-Knisja, mill-kongregazzjoni, mis-sinagoga li kien imexxi ġagbu. Mhux mill-Lut ortodossi, mhux minn dawk il-Lut li ma jemnux fil-Messija, li Jaxua huwa l-Messija, imma dawk kienu Lut.
hekk imsejħa suppost lut messjaniċi. Ġejjin mill-Knisja ta' Ġadbu u għalfejn kienu qed imorru hemm. Daw kienu qed imorru hemm biex jopponu lil Pawlu. L-istess argument li kellu qabel meta mar Ġerusalem qed nerġgħu naraw jirrepeti ruħu hawnhekk. Ejja ħankomplu vers 12. Ngħid Galatin vers 12. U kien qiegħed jiekol mal-Ġentili iżda mbagħad lil dawn beda jaħrabhom u jitwarrab minnhom meta waslu dawk għaliex beża mill-lut ċirkonċiżi. Mela, hawnhekk qiegħda l-problema li Pawlu kellu ma' Pietru. Hawnhekk fejn sibu r-risposta tal-fejn Pawlu kiteb din l-ittra. Pawlu qed jgħidilna li Pietru kien ikun qed jiekol mal-Ġentili, nies li ma kinux jafu lill-Messija bħala Jaxua is-Sid tagħhom, imma meta waslu l-lut għad attent li ma jarawx magħhom. Għaliex? Għax Pietru kien jiltaqa' ma' dawn in-nies kienu wassallhom il-kelma, il-bxara, it-tajba, salvazzjoni permezz ta' Jaxua il-Messija. Dak kien qed jagħmel ma' dawn in-nies, Pietru kien qed jgħallimhom l-Evanġelu li s-salvazzjoni hija biss permezz ta' Jaxua il-Messija. Imma meta kienu jiġu dawk li jgħidu li biex is-salva tkun ċirkonċiż, kien iwarrab minn magħhom Pietru u jingħaqad ma' daw it-tip ta' lut. U hawnhekk nistaqsu allura għaliex ma rridx jidher magħhom. U nerġa' ngħid il-risposta kienet illi għaliex il-lut kellhom liġi li kienet rabbinika, għamluha rabbini, liġi li jagħmluha n-nies li dawn ma tajt din il-liġi tajt li ma setawx jidħaltu mal-Ġentili. U hawnhekk irid nagħmilha ċara, dan mhux xi kmandament li nsibu fit-Tora, dan mhux xi wieħed mis-613 kmandament li nsibu fil-kelma tagħna, imma hija liġi rabbinika. Jiġifieri liġi li jagħmel il-bniedem u li għal Alla ma tfisser xejn. Fil-fatt tara jekk toqgħodu attenti, hemm xi ħaġa oħra li Pawlu qed jgħid f'dan il-vers, vers 12, għaliex beża mill-lut ċirkonċiżi. Mela daw niżlu Antiokkja biex jopponu lil Pawlu, jopponu t-talim li kien qed jgħallem is-salvazzjoni permezz tal-fidi f'Jaxua l-Messija u daw kienu qed jgħidulhom isma' biex issalvaw tridu tagħmlu ċ-ċirkonċiżjoni. U Pietru kien qed jaqbel magħhom daw in-nies. Meta kien qed iwarrab mill-Ġentili u jmur jiltaqa' magħhom dak li jfisser kien qiegħed jingħaqad magħhom. Ejja naraw vers 13. Il-lut l-oħra bdew jimxu bluċuħ bħalu bil-kelma bluċuħ ġifri ipokrizija. U saħansitra Barnaba ħalla ruħu jitħajjar minnhom fil-wiri ta' ħaġa boħra. U anke dan il-vers huwa importanti sabiex ninnutaw x'qed jgħid Pawlu għaliex għal min jaqra l-Bibja jaf li fil-ktieb ta' l-Atti tal-Apostli Pawlu u Barnaba kienu ġew ikkommissjonati mill-Ispiritu Santu sabiex jagħmlu dan ix-xogħol. Fil-fatt, jekk intom tmorru fil-ktieb ta' l-Atti, kapitlu 13, vers 2 jaqrek ara. Darba, waqt li kienu qegħdin iqimu lil mulej u jsumu, l-Ispiritu Santu qallhom: għażluli malajr lil Barnaba u lil Sawl għax-xogħol li għalih sejjaħtilhom. Mela qed naraw issa li Barnaba li kien imsejjaħ mill-Ispiritu Santu biex iwassal l-Evanġelu, il-bxara tajba, is-salvazzjoni permezz tal-fidi f'Jaxua l-Messija, issa qed jaqbel ma' dawk li kienu qed jgħidu li biex is-salva tkun ċirkonċiż. U qed naraw allura kemm fil-fatt il-mixja mhix daqshekk faċli daqskemm wieħed jaħsibha. Jekk inti wieħed minn dawk li l-mixja tiegħek hija daqstant faċli forsi għandek bżonn tieqaf u ssaqsi lilek innifsek issaqsi anke lil Alla fit-talb jekk hemm xi ħaġa li inti għandek bżonn tirranġa, għandek bżonn tagħmel f'ħajtek. Ejja ħanaddu għal vers li jmiss, Galatin 2 vers 14. Imma meta rajt li ma kinux mixja sewwa skont il-verità tal-Evanġelu, jiena qed lil Pietru quddiem kulħadd jekk inti li inti ludi
qed iġġib ruħek bħal ġentili u mhux bħal lud li int, kif qiegħed iġġiel lil ġentili iġibu ruħhom ta' lud. Hawnhekk fejn jidħol it-twissija li tagħna Pietru stess meta qal isma' it-talim ta' Pawlu huwa tqil, il-mod kif jitkellem u jikteb Pawlu huwa naqgħa tqil, u ħafna interpretaw ħażin u jagħmlu dan għat-telfin tagħhom stess. Meta inti qed tgħid bil-maqlub ta' dak li qed jgħid Pawlu, inti tkun qed tagħmel xi ħaġa ħażina għax m'intix qed twassal l-Evanġelu sħiħ imma qed twassal l-Evanġelu skont kif taħseb li inti qed tifhmu. Ejja ħanerġgħu naqsmu dan il-vers u naraw x'qed jgħid. Imma meta rajt li ma kinux mixja sewwa skont il-verità ta' l-Evanġelu. Mela il-punt minn dan il-vers u li Pawlu qed jgħid li iż-żomm liġijiet magħmula mill-bniedem għas-salvazzjoni jfisser li ma intix miexi fil-verità. Għaliex? Għax il-bxara tajba l-Evanġelu biss huwa il-verità, m'hemmx verità oħra. U aħna nafu li l-Evanġelu huwa il-bxara tajba hija li għandna salvati permezz ta' dak li għamel għalina Jexua il-Messija. U nnotaw li Pawlu mhux qed jgħid li m'għandniex inżommu it-Tora li hija l-Evanġelu. Imkien. Sissa mkien ma qed jgħid Pawlu li aħna m'għandniex nimxu mal-liġi ta' Alla. M'għandniex inżommu pereżempju l-10 kmandamenti. Għaliex qed ngħidu dan għax huwa wieħed minn dawk it-talim li ħafna jattakkawna bih jgħidu intom legalistiċi għax timxu mal-kmandamenti. Issa nitkellmu fuq dan. Tibżax, ħalli naraw min hu l-legalista jekk hux dawk li jimxu mal-liġi ta' Alla jew dawk li qed jimxu mal-liġijiet li jagħmluhom il-mexxejja tagħhom. Pawlu qed jgħid li l-liġijiet magħmula mill-bniedem mhumiex konformi ma' l-Evanġelu, dawk ma jaqblux ma' l-Evanġelu, mal-bxara tajba il-liġijiet li għamel il-bniedem, mhux il-liġi tal-Alla. Il-liġi tal-Alla għandek bżonn issegwiha, timxi fiha jekk inti verament temmen li nsalvat permezz tad-dem ta' Jexua l-Messija, inti tittażel li timxi taħt l-istruzzjonijiet tal-Alla. Tkun obbedjenti lejh issa biex tirringrazzjah ta' dak li għamel miegħek. Waħda mill-kustjonijiet li naraw tissemma f'din l-ittra u li ħafna fil-fatt naħseb hija l-uniku ħaġa li jsemmu meta jiġu biex jitkellmu fuq dan l-affarijiet hija iċ-ċirkonċiżjoni. U ħanamela ċara, iċ-ċirkonċiżjoni imkien fit-Tora fil-liġi ta' Alla ma kienet ordnata għas-salvazzjoni. Iċ-ċirkonċiżjoni kienet biss bħala sinjal ta' fidi. Il-fatt li inti tkun bniedem ċirkonċiż ifisser li għandek il-fidi ta' Abram. Sakemm inti għamilt iċ-ċirkonċiżjoni għalhekk sewwa, għax hawn min jagħmilha għal-modi għal affarijiet oħra imma mhux spiritwali. Imma nerġa' nagħmilha ċara, iċ-ċirkonċiżjoni qatt ma kienet xi ħaġa li qiegħda hemm għas-salvazzjoni, mezz ta' salvazzjoni, imkien fit-Tora. Meta xi ħadd jiġi jaqla iċ-ċirkonċiżjoni fuq dan is-suġġett ikun qed jurini lili kemm verament ma jafx xi tajt il-kelma tal-Alla. Ejja ħalli nkomplu. Għadna għaddejjin fl-istess vers 14 u ħanaqbżu it-tieni biċċa tiegħu issa. Jiena qed lil Kefa quddiem kulħadd, jekk inti li inkludi qed iġġib ruħek bħal ġentili u mhux tal-ludi li int, kif qiegħed iġġiel lil ġentili iġġibu ruħhom tal-lud? Ftit kliem. Il-lud jimxu mal-liġijiet rabbiniċi għas-salvazzjoni. U dawk, skont ma qed jgħid Pawlu huma nies ġentili. Dawk li jippruvaw jagħmlu xi ħaġa biex jisalvaw huma ġentili bħal dawk li ma jemmnux f'Alla. Illa għaliex qed ngħidu dan. Għax jekk inti għadek temmen li tittamel xi ħaġa biex issalva, allura il-mewta ta' Kristu għalik ma tfisser xejn. Hekk jgħidilna Pawlu, dan huwa diskors ta' Pawlu u mhux tiegħi. Qed naġġel naqra fin-noti li għandi. Ma nafx għandi miktub u għalhekk qed ngħidu. Jekk inti għadek temmen li tittamel xi opra biex issalva lilek innifsek, allura il-mod ta' Kristu għalik ma tfisser xejn. Fil-fatt, ġentili xi tfisser? Ġentili tfisser xi ħadd li m'għandux patt ma' Alla. Mela, dawk li l-Alla ma jafuhx m'għandhomx patt ta' salvazzjoni ma' Alla, allura biex jisalvaw irdu jippruvaw jagħmlu xi ħaġa huma. U l-istess dak li qed jgħidu Pawlu lil Pietru, qed jgħidlu inti l-istess bħalhom qed tagħmel. Qed tipprova tagħmel xi ħaġa biex issalva, allura l-mewta ta' Kristu
Il-mowta ta' Jaxua li inti għamilt 3 snin timxi miegħu, għalik ma tfisser xejn. Pawlu qed iġibu f'sensieħ lil Pietru hawn. Ejja ħalli nkomplu, vers 15. Vers 15 jaqra hekk ara. Aħna Lut minn twelidna u mhux midinbin mill-ġentili. Hawnhekk interessanti għaliex il-kelma Ebrajka f'dan il-każ, il-kelma li juża Pawlu f'dan il-vers hija l-kelma fusej. U l-kelma fusej bl-Ebrajku tfisser aħna li minn natura. Aħna mweldin. Aħna is-sugu ta' dak kollu li jista' jkun ludi, mhux bħal nazzjonijiet l-oħra. Dak li qed jgħidlu f'dan il-vers Pawlu lil Pietru, għaliex qed jgħid hekk Pawlu? Pawlu mhux qed jgħid li hemm xi differenza bejn il-Lut u l-Ġentili. Aħna fajnejn Alla il-koll imwilda l-istess. Imma hemm xi ħaġa waħda li hija differenti bejn il-poplu ludi u l-kumplament tan-nazzjonijiet. U x'inhi dik il-ħaġa? Dik il-ħaġa hija s-sejħa li l-poplu ludi għandu. Ma ninsawx illi l-poplu Iżraelit huwa l-poplu tal-Alla. U għal dan il-poplu li Alla oġbu jagħti l-liġi tiegħu lill-poplu ludi. Alla tal-liġi tiegħu lill-poplu ludi u tom is-sejħa ta' din il-poplu hija li din il-liġi iwassluha lill-kumplament tad-dinja, jalmuha lid-dinja. Is-sejħa tal-poplu ludi hija li jwasslu it-talim u jalmu it-Torà lill-kumplament tan-nazzjonijiet. U dak li Pawlu qed jgħid il-Pietru. Jgħidu aħna l-poplu tal-Alla, aħna minn twelidna ingħatajna it-Torà biex ngħixu biha. Qed jgħidlu għaliex għandek problema biex tifhimha din. Għaliex qed issegwi tradizzjonijiet tal-bniedem u taġixxi bħal ġentili. Mela, jerġa' nagħmel il-punt hawn, jekk kien qed jaġixxi bħal dawk il-Lut ortodossi li jemmnu li s-salvazzjoni hija permezz taċ-ċirkunċiżjoni, allura qed jgħidlu Pawlu qed jgħidlu allura inti ġentili. U ġentili nafu li tfisser dawk li m'għandhomx patt ma' Alla, qed jgħidlu ma inti m'għandekx patt ta' salvazzjoni ma' Alla, la qed tipprova tagħmel xi ħaġa biex issalva inti. Għalhekk nerġa' ngħid iċ-ċirkunċiżjoni qatt ma kienet mezz għas-salvazzjoni. Min jattakka lill-poplu tal-Alla biċ-ċirkunċiżjoni ifisser illi bil-kwalifiki kollha li għandu mill-universitajiet li studja magħhom lil Alla għadu ma jafux. Ġentili mhux biss dawk li ma jemmnux f'Alla, imma anke dawk li jemmnu l-Alla, jemmnu f'Alla imma jsegwu t-tradizzjonijiet tal-bniedem. U bekk iġibu l-liġi tal-Alla fix-xejn, xi ħaġa li anke Jaxua stess qal li d-dixxipoli tiegħu meta kien qed jitkellem anke mal-Fariżej, kien qiegħed mad-dixxipli tiegħu u qala lill-Fariżej qallhom intom bil-liġijiet li vvintajtu li ħloqtu intom il-liġi tal-Alla ġibtuha fix-xejn. Imma daw il-liġijiet li intom ħloqtu f'kelma waħda qed jgħidilhom ma jsalvawkomx. Is-salvazzjoni tiġi biss permezz tal-fidi tagħna f'Jaxua l-Messija u l-grazzja ta' Alla missieru. Pawlu qed jgħid lil Pietru li huma bħala Lut, bħala il-poplu magħżul, għandhom l-iskrittura. Qed jgħidu inti għandek l-iskrittura bħala parti minn Iżrael, għandek it-Torà biex tgħix biha. Tkunx bħal dawk li jimxu bħal ġentili. Vers 16. Aħna li nafu li l-bniedem ma jkunx iġġustifikat bl-opri tal-liġi imma bil-fidi f'Jaxua l-Messija. Aħna wkoll hemm minna f'Jaxua l-Messija sabiex inkunu iġġustifikati bil-fidi fil-Messija u mhux bl-opri tal-liġi għax l-opri tal-liġi ebda bniedem ma jkun iġġustifikat. Hawnhekk Pawlu qed jgħid ħafna. U qed jagħmilha ċara Pawlu li il-bniedem ma jiġix salvat minħabba il-liġijiet legalistiċi magħmula mill-bniedem u lanqas ma tiġi salvat għax inti tosserva it-Torà. Issa kif fejn irridu noqogħdu attenti. Għaliex jiena f'kull programm ngħid li aħna obbligati nżommu it-Torà nimxu mat-Torà. Allura kif issa f'daqqa waħda qed ngħid isma' kif it-Torà ma salvanix. Fil-fatt Pawlu qed jgħid il-ġustifikazzjoni ma tiġix għax iżżomm it-Torà, għaliex għax ħadd ma jista' jżomm it-Torà perfetta. U l-mument li inti ksirt kmandament wieħed,
Allura issa l-kmandamenti waqgħu kollha, it-Tora waqgħet kollha. It-Tora ma tistax issalvak. U għalhekk għandna bżonn il-Jexuwa l-Messija, imma ma jfissirx li inti ma timxix mal-liġijiet tal-Alla. Ma jfissirx li inti istax inti Kristjan tista' tibdel il-mara tiegħek jew ir-raġel tiegħek. Għaliex? Xorta titiżommu dak il-kmandament, xorta titteqpa' timxi miegħu. Il-moment li inti Kristjan u għamilt dak l-iżbal, għandek bżonn il-Messija biex jisalvak. Għalhekk it-Tora ma ssalvakx għax aħna kontinwament inkunu qed niksruha mingħajr anke jekk mingħajr ma nafu, u għalhekk għandna bżonn il-Jexuwa bħala s-Sid u s-Salvatur tagħna. U li qed jgħid Pawlu huwa kemm importanti il-fidi f'Jexuwa l-Messija meta qed jgħidlek. Meta qed jgħid l-liġijiet legalistiċi waqqas it-Tora ma ssalvak, mela allura qed jgħidilna kemm importanti li nemmnu f'dak li Jexuwa il-Messija għamel għalina. Imma araw x'qed jgħid fl-aħħar parti ta' dan il-vers. Ħadd ma jkun iddikjarat ġust għax iżomm it-Tora. La għax iżomm it-Tora u wis aktar jekk jimxi mal-liġijiet li jagħmel il-bniedem. U huwa dan li Pawlu qed jgħid il-Pietru, qed jgħidlu lil Pietru jekk ix-xogħol legalistiku ma jistax isalvak. Jekk il-kmandamenti tal-Alla ma jistgħux isalvawk, allura għaliex qed issegwi liġijiet magħmula mill-bniedem għas-salvazzjoni tiegħek. Pietru kien jaf li anke jekk jipprova jżomm il-kmandamenti ma kienx se jsalva, għandu bżonn li Jexuwa l-Messija. Da semgħu minn fom Jexuwa stess. Pietru kien jafu dan. U dak li qed jgħidlu Pawlu, jekk għandek bżonn il-Messija għaliex qed tagħmel dak ix-xogħol biex issalva. Abda fil-Messija, emmen fih. It-tieni kapitlu ta' Galatin wasalna vers 17. Jekk aħna li nfittxu l-ġustifikazzjoni permezz ta' Kristu, aħna stess midinbin ukoll, allura Kristu għaddej ta' dnub ma jkun qatt. Dan huwa vers interessanti ħafna, vers importanti għal dawk il-ħafna illi nsejħlhom imsiken illi jgħidu li issa għax Jexuwa żamm il-liġi sħiħa u ma jistgħu jagħmlu li jridu. M'għandhomx għalfejn iżommu s-Sibt Qaddis illa għaliex dak żammu Jexuwa għalihom. Allura dawn li qed jgħidu huwa li qed jiksru il-labak mandament m'għandhomx għalfejn iżommu l-jum tas-Sibt Qaddis illa li żammu Jexuwa għalihom, u allura bl-istess argument sewwa ta' daw in-nies. Allura daw in-nies jistgħu għarqu, jistgħu jisirqu, jistgħu joqtlu. Għaliex? Għax Jexuwa żamm din il-liġi kollha. Allura jekk Jexuwa żamma huma jistgħu jagħmluha, mhux hekk. Dak li jotta r-raba' mandament jotta l-ewwel, għat-tieni, għat-tielet, għall-ħames, għas-sitta, għas-seba', għat-tminja, għad-disa' u għall-10 mandament. Tista' tikserhom kollha għaliex? Għax Jexuwa żammhom. Sewwa qed ngħid. Dana huwa kif jirraġunaw ħafna li jippruvaw jattakkaw lilna li nimxu mal-kelma tal-Alla. U Pawlu qed jgħid li meta tagħmel hekk, ismagħha li qed jgħid, meta inti tgħid jien m'għandix għalfejn nżomm is-Sibt għax żammu Jexuwa għalija, inti tkun qed tgħid li Jexuwa qed itik permess tagħmel id-dnub. Dak li qed tgħid anke jekk mhux qed joħroġ dak id-diskors minn fommok, imma dak hu l-messaġġ li inti qed twassal. Illi inti tista' tagħmel id-dnub u ma jimpurtax, Jexuwa mhux se jgħidlek xejn. Dak li qed jgħid Pawlu, u importanti li nifhmu dan il-lingwaġġ li Pawlu qiegħed jużaw. X'qed jgħid Pawlu? Ma jkun qatt. Mela Jexuwa huwa parti mid-dnub, mela Jexuwa jista' xi darba jgħidlek, orrajt ta' tista' tiksru r-raba' mandament, m'għandekx għalfejn iżommu. Qatt mhux se jgħidlek hekk. Pawlu li qed jgħid huwa li aħna il-kredenti il-koll nindmu. U allura, għax inti kredent u tagħmel id-dnub, jekk jiena kredent imma di natura nagħmel id-dnub, għax hekk qed jgħid Pawlu, dan ifisser li għandna l-awtorità, anzi ngħid dan ma jfissirx li għandna l-awtorità ta' Jexuwa biex nagħmel dak id-dnub. Jekk jiena ma żammejtx is-Sibt Qaddis, jien għamiltu d-dnub u ma nistax inwassal u nwaħħal f'Jexuwa il-Messija ma jkun qatt. Interessanti ħafna da li qed jgħid Pawlu, il għaliex?
Nerġa' ngħid, għaliex ħafna jgħidu smaħna s-sibt ma nżommux m'għandniex għalfejn nżommu ħaddis għas-sempli li raġuni illi żammu Jaxua għalija u għax żammu Jaxua għalija, allura jiena m'għandix għalfejn nżommu. Inti qed tgħid li tista' tagħmel dnub u Jaxua qed itik l-awtorità. Ma jkun qatt. Jekk hu hekk, jekk inti tista' tikser ir-raba' mandament għax Jaxua żammu tista' tikser id-disa l-oħra. Bl-istess argument ta' l-argument ta' daw in-nies. Aħna ta' Malta Messjanika nemmnu li tipprova dak kollu li għandek ġo fik biex inti timxi fit-triq tajba, tipprova ma tiksirx dak mandamenti. U jekk jinqala xi ħaġa u inti tonqos, għandek bżonn il-Jaxua biex jisalvak. Iva. Għalhekk huwa s-salvatur tiegħek? Jekk m'hemmx liġi x'tikser, m'għandek bżonn salvatur għax min tikser xejn. Dan anke Pawlu jgħidu f'waħda mill-litri tiegħu ma ħankomplu l-ittra tal-Galatin. Galatin għadna kapitlu 2 ħammorru vers 18. Għax jekk jiena nerġa' nibni dak li nkun ħattejt, nkun qed nagħti prova li jiena ħati. Fejn il-problema f'dan il-vers, dik il-famuża kelma li nużaw spiss il-kelma jiena. Għax jekk jiena nerġa' nibni dak li nkun ħattejt u l-ra qed jgħid jekk immur lura, jekk jiena mmur lura biex inżomm il-liġijiet legalistiċi magħmula mill-bniedem biex insalva, jiena mill-ġdid erġajt sirt midneb. Mela Pawlu qed jgħid ukoll li jekk jiena nipprova nżomm il-liġi tagħha bħala mezz ta' salvazzjoni, jien inkun qed nagħmel ħażin għax inti biex issalva nerġa' ngħid għandek bżonn il-fidi f'Jaxua il-Messija u l-grazzja minn Alla li jissalvak. Għaliex qed ngħidu dan? Qed ngħidu hekk għaliex il-liġijiet magħmula mill-bniedem ma jistgħux inneħħu id-dnubiet. Jaxua il-Messija biss jista' jagħmlu dan. Imma il-mistoqsija hi x'inhu d-dnub? U l-risposta nsibuha fl-ewwel ittra ta' Ġwanni 3 kapitlu, ir-raba' vers fejn jgħid id-dnub u l-ksur tal-liġi. Mela jekk aħna nistgħu nagħmlu d-dnub ifisser li hemm liġi u qed niksruha. Min jgħid li m'hemmx liġi qed jgħid li ma jagħmilx dnub. Ġwanni jgħid ukoll li min jgħid li ma jagħmilx dnub huwa giddieb. Jiena naf min qal li ma jagħmilx dnub. Jiddispjaċini ngħid skont Ġwanni, mhux skont id-diskors tiegħi skont Ġwanni, daw in-nies huma giddibin. Ejja ħankomplu. Edna x'inhu id-dnub u għedna l-ewwel Ġwanni kapitlu 3 vers 4 fejn jaqrek kara. Kull min jagħmel id-dnub jikser ukoll il-liġi. Għax id-dnub huwa ksur tal-liġi. Għalhekk li ma żżommx is-sibt qaddis ifisser li qed tikser il-kmandament u allura qed tagħmel dnub għaliex għax iżżomm is-sibt qaddis huwa parti mill-liġi. U Ġwanni qed jgħidilna fit-Testament il-ġdid għadha mhux qed nikwotaw issa xi ħaġa tgħidulna dik mit-Testament l-Antik, din mit-Testament il-ġdid. L-ewwel ittra ta' Ġwanni. Morru qarawha t-tielet kapitlu r-raba' vers. Kull min jagħmel id-dnub jikser ukoll il-liġi. Għax id-dnub huwa l-ksur tal-liġi. Mela jekk inti ma żżommx is-sibt qaddis, inti ksirt il-liġi. U allura qed tagħmel dnub. U id-dnub issa jsir aktar gravi, hawnhekk fejn għandna l-problema, id-dnub isir aktar gravi meta inti tgħid l-isma' qed tagħmel hekk bl-awtorità ta' Jaxua l-Messija. Għax meta inti qed tgħid li m'għandix għalfejn nżomm is-sibt għax żammu Jaxua għalija, qed tgħid li inti għandek l-awtorità tikser il-kmandament bl-awtorità ta' Jaxua l-Messija. Ma jkun qatt jgħidilna Pawlu. Kemm hu dnub ikraħu gravi li ħafna jagħmlu. Ma jgħidulna m'għandix għalfejn nżommu l-liġi għax Jaxua żamma għalina. Aqqas jafu x'jkunu qed jgħidu. Ejja ħankomplu, kapitlu 2 vers 19. Imma jien permezz tal-liġi mitt għal-liġi biex ngħix għal Alla imsallab ma' Kristu. Mela x'qed jgħid Pawlu hawn, qed jgħid ftakru ma rridux ninsew li ftakru Pawlu kien wieħed minn dawk li jgħidilna kif f'din l-ittra li
ma kienx hemm bħalu ġewwa Iżrael biex iżomm il-liġi rabbinika, il-liġi legalistika. Għalinna fl-ewwel parti tal-ewwel programm, jekk tiftakru x'edna fl-ewwel programm. Jiena ma kienx hemm bħali ġewwa Iżrael illi kont nimxi mal-liġi legalistika, ma qed jgħid issa jiena permezz tal-liġi, permezz tat-Torà, permezz tal-kelma ħajja, Jaxua huwa it-Torà ħaj, mitt għadik il-liġi legalistika. Il-liġi legalistika m'għadniex inżomm mas-salvazzjoni, imma ma jfissirx li Pawlu waqaf ikun obbedjenti lejn il-liġi tal-Alla. Waqaf ikun obbedjenti, waqaf josserva il-liġi rabbinika. Imma l-liġi tal-Alla kienet għada u teqpa hemm. Dak li qed jgħid Pawlu. Għal permezz tal-liġi tal-Alla jiena mitt għal-liġi tal-bniedem u issa imsallab ma' Kristu. Issa niġu għalija xi ġifieri ta'. Imma qed jgħid illi permezz li qed jimxi mat-Torà mal-liġi tal-Alla, issa kien mejjed dak li qed jgħid imsallab ma' Kristu, issa kien mejjed għal-liġijiet tat tradizzjoni tal-bniedem. M'għadhomx aktar jaffettwawh. Ftakru li Pawlu għamel 3 snin jistudja it-Torà direttament mingħand Jaxua. U x'kien qed jistudja? Kien qed jistudja kif jara lill-Messija lil Jaxua fit-Testament l-Antik, fit-Torà. Għaliex it-Torà hija kollha fuq Jaxua. L-ewwel 5 kotba ta' Mosè li hemm jitkellmu kollha fuq Jaxua il-Messija. Imma dawk huma programmi oħra u forsi nitkellmu fuqhom darba oħra. Ejja ħankomplu. Imma ma ninsewx li Jaxua huwa l-kelma, Jaxua huwa it-Torà magħmul bniedem. U li timxi wara l-Messija, li timxi wara Jaxua jfisser li timxi wara it-Torà. U għalhekk Pawlu qed jgħid li dawn it-tradizzjoni tal-bniedem kienu qed joqtluh u mhux kienu qed isalvawh. Iktar ma kien iżommhom, iktar kien mejjed Pawlu għax ma seta' jagħmel xejn biex isalva lil nnifsu. Qed jgħid imissa permezz tal-fidi f'Jaxua l-Messija jista' jkolli relazzjoni ma' Alla il-Missier. Meta inti għandek relazzjoni ma' Alla il-Missier, żgur, l-ewwel ħaġa li għandek f'qalbek li tagħmel hija li tkun obbedjenti lejh. Biex tkun obbedjenti lejh, trid timxi titħares it-Torà, trid timxi mal-kmandamenti tiegħu. U nerġa' ngħid, elf darba ngħidha li 10 mhux 9, illa li jekk ma żżommx wieħed waqgħu l-10 l-oħra. Jekk ma żżommx kmandament ta' liġi tal-Alla kollha. Ejja ħankomplu. Galatin 2 vers 20. Ngħix imma mhux iżjed jien, iżda jgħix fija Kristu. Il-ħajja li issa ngħix fil-ġisem qiegħed ngħixha bil-fidi fl-iben tal-Alla li ħabni u ta' lilu innifsu għalija. Mela x'qed jgħid Pawlu hawn? Pawlu qed jgħid meta miet Jaxua imsallab għalina, aħna l-koll mitna miegħu. Jew l-inqas hekk għandu jkun. Suppost li meta aħna nagħtu ħajjitna lil Jaxua immutu għal din id-dinja, ma neqpawx nagħmlu l-affarijiet ta' din id-dinja. U biex ma teqpax tagħmel l-affarijiet ta' din id-dinja, xi tittamel tibda timxi mara l-affarijiet tal-Alla, mal-kelma tal-Alla. Jekk inti għadek m'intix qed timxi mal-kelma tal-Alla jfisser li inti għadek qed timxi ma' dak li d-dinja toffri. U qed jgħid li wkoll għal min jemmel mhux biss mitna ma' Jaxua il-Messija ma anke qomna mill-mewt. U allura Pawlu qed jgħid isma' aħna llum il-ġurnata għandna l-ħajja permezz ta' dak li Jaxua għamel għalina. Il-fatt li mitna miegħu u qomna miegħu, qomna persuna ġdida, mela jekk qabel konna niksru l-liġi tal-Alla, issa llum tajna ħajjitna l-Jaxua, sirna persuna ġdida u bħala persuna ġdida. Issa m'għadniex niksru il-kelma tal-Alla ma sirna ubidjenti liha, sirna nimxu mal-liġi tal-Alla, sirna nimxu mat-Torà u m'għandniex għalfejn nagħmlu xi xogħol legalistiku u tradizzjonali biex insolvaw, m'għandniex għalfejn morru noqogħdu npoġġu xemmat quddiem l-istatwi, m'għandniex għalfejn noqogħdu nixtru bukketti tal-fjuri, m'għandniex għalfejn noqogħdu noħorġu statwi fuq spallejna u mmorru ħafin warahom, ma jfisser xejn għal dan. Anzi, meta qed nagħmlu hekk qed niksru t-tieni kmandament, fejn jgħidilna la tagħmlu xi idoli u tadurawhomx. U ħafna jaqblu ma' dan il-kmandament, imma ma tinġu għal-raba wieħed hemmhekk niżgarraw nerġa'. Bħalma għott it-tieni jgħod ir-raba.
Bħalma jgħod it-tieni jgħodlu mill-1 sal-10 kollha għadhom jgħoddu llum. Ma jfissirx illi issa għax nemmnu fi Kristu ma nimxux mal-liġi tal-Alla. Pawlu qed jgħid li aħna salvati għax Jaxua jgħix fina. Ir-rebħa li għandna hija fina permezz għax hu qed jgħix ġo fina. Bekk aħna għandna r-rebħa. Imma dik il-fatt li Jaxua qed jgħix ġo fik issa mhix liċenzja għad-dnub, dak li qed jgħid Pawlu. Jiġifieri issa għandek il-Jaxua jgħix ġo fik inti. U għax għandek il-Jaxua jgħix ġo fik tikser il-liġi tal-Alla. Mela x'tempju tal-Ispiritu Santu inti? Mela Alla jista' jammar fejn mid-dnub. Jekk inti m'intix timxi mat-Torah, jekk inti m'intix timxi mal-kelma tal-Alla, jekk inti m'intix iżżomm l-10 mandamenti, jista' l-Ispiritu tal-Alla jammar ġo fik. Le, l-Ispiritu tal-Alla mhux qiegħed fejn ikun hemm mid-dnub. Ma jistax ikun fejn ikun hemm mid-dnub. Ejja ħankomplu. Pawlu qed jgħidilna li aħna m'għandniex liċenzja għad-dnub. Prattikament li qed jgħid huwa li d-dnub huwa għażla. Nistgħu naġixxu fil-ġisem jew naġixxu fl-ispirtu. Il-għażla hija tagħna, imma Pawlu qed jgħidilna nisma' jekk inti tiddeċiedi li timxi mal-ġisem u tikser waħed mill-mandamenti, isma' hija dan issa ma jfissirx li Jaxua sar midneb ħabba fik ta' ma jkun qatt. Inti l-midneb twaħħax f'Jaxua. Mhux tidher quddiem l-ġudizzju tgħidlu imma jekk inti żammejtu inti ssib tal-fejn kelli nżommu jien. Ħafna se jgħidu di ta' noqgħodu attenti għax meta nagħmlu dnub, Pawlu qed jgħid, meta nagħmlu dnub huwa aħna li qegħdin niddimbu u mhux Jaxua. Galatin 2 vers 21 jgħid hekk Pawlu, m'iniex inġib fix-xejn il-grazzja tal-Alla, importanti. Għax kieku l-ġustifikazzjoni kellha tiġi mill-liġi, Kristu kien ikun miet għal xejn. U qed nerġgħu naraw hawnhekk Pawlu qed jerġa' jirreferi għal dak li rreferalek fil-bidu tal-ittra il-grazzja tal-Alla. Kemm hi importanti il-grazzja tal-Alla. Grazzja tfisser li dnubietna jiġu maħfura minħabba dak li Jaxua għamel għalina. Mhux għax ħaqna, fil-verità ma ħaqniex. Speċjalment jekk inti l-lugħa dak is-sabbat saqajk u twebbes rasek u tgħid li ma inti m'intix taħt il-liġi tal-Alla, verament ma ħaqekx il-grazzja, ma dik hija l-grazzja illi għalkemm qed tagħmel ħażin Alla xorta jaħfillek. U Alla ħares ma kienx hekk. U Pawlu qed jgħid li jekk immur lura infittax is-salvazzjoni permezz tal-liġijiet magħmula mill-bniedem, il-mewt ta' Jaxua, il-Messija, il-mewt ta' Kristu hija bla sens, ma tfisser xejn. Fil-każ tagħna, jekk inkomplu nidimbu wara li naslu għar-relazzjoni tal-Messija Jaxua. Meta aħna naslu biex nifhmu li l-mewt tiegħu kienet għalina u aħna xorta neqpaw niksru l-liġi tal-Alla, dik il-liġi, dik il-mewta ma tfisser xejn. Xejn dak li qed jgħid Pawlu. Jekk inti taf li Kristu miet biex jinħafillek dnubietek, teqbax tidneb. Għax inkella l-mewt ta' Kristu ma tfisser xejn għalik. Teqbax twebbes rasek u tgħid hemm 9 mandamenti mhux 10. Teqbax tgħid jien m'inhiex taħt il-liġi. Kulħadd irid ibaxxi rasu għal-liġi tal-Alla. Kulħadd irid jgħidlu li Jaxua inti s-Sid, inti s-Salvatur. Il-kelma tal-Alla ħaj. Mela l-kelma tal-Alla rridu naċċettawha, rridu nammettu li mingħajrha m'aħna xejn, għandna bżonna. Bil-kelma tal-Alla insiru nafu Alla minnu, permezz tal-kelma tal-Alla naraw il-karattru tal-Alla x'inhu. Għalhekk tajjinna liġi bħalissa f'Malta Messjanika qed nistudjaw din it-tip ta' paraxa għax qed nitkellmu fuq it-tabernaklu u l-liġijiet li Alla tal-bniedem. Alla ma taħx il-liġijiet lill-bniedem biex jieħu pjaċir joqgħod jinħaqar. Alla taħ il-liġijiet biex il-bniedem jista' jara fil-Alla, jista' jkun jaf Alla minnu, jista' jara fil-qalb ta' Alla. Alla jirrevela lilu nnifsu lilna permezz tal-mandamenti tiegħu, permezz tal-liġijiet tiegħu. Il-fatt li inti tgħid jiena m'iniex taħt il-liġi tal-Alla inti jfisser li ma tafx lill-Alla. Imma issa għaliex Jaxua jgħix fina, aħna insegwu l-kelma tiegħu, aħna nsegwu l-istruzzjoni tiegħu. U meta nonqsu u ħanin u mimli imħabba u kompassjoni biżżejjed sabiex permezz
tal-grazzja tiegħu jaffrilna. Dak li qed jgħid Pawlu f'Tilitra. Qed jgħid isma' il-liġijiet tal-bniedem qegħdin hemm għal xejn. Meta ngħid il-liġijiet tal-bniedem mhux qed nitkellem fuq il-liġijiet ċivili tal-gvernijiet, qed nitkellem fuq il-liġijiet li jagħmel il-bniedem reliġjuż. Fuq dak qed nitkellmu. U Pawlu qed jgħid isma' il-liġijiet li jagħmel il-bniedem għas-salvazzjoni ma jfissru xejn għal Alla. Is-salvazzjoni qed jgħidilna Pawlu tiġi biss permezz li nemmnu f'Jexua il-Messija. Imma Pawlu mhux qed jgħidilna li l-liġi t'Alla issa ma nsegwuhiex. Għalkemm qed jgħid Pawlu isma' l-liġi t'Alla ma ssalvanix, għaliex ma ssalvanix? Għaliex aħna l-ħin kollu niksruha. Aħna niksru l-kelma t'Alla, aħna niksru l-liġi t'Alla, aħna nagħmlu id-dnub. U għalhekk għandna bżonn il-Jexua bħala s-sit u s-Salvatur tagħna. Allum ħanifqu f'dan il-programm ikkonkludejna it-tieni kapitlu biex darba oħra nibdew it-tielet kapitlu u nitilqu minn hemmhekk. Sakemm nerġa' narakom għal programm ieħor bħal dejjem f'isem sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom.